Wara kważi 22 sena mill-introduzzjoni tal-VAT, pajjiżna huwa intis sew fid-djufijiet u l-benefiċċji ta' din is-sistema ta' taxxa. Sistema li għalkemm serviet l-iskop tagħha, issa kemm pajjiżna u kif ukoll il-Kummissjoni Ewropea qed iħossu l-bżonn ta' riforma. F'konferenza dwar il-VAT l-Unjoni Ewropea organizzata mill-Malta Institute of Management, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna fisser ir-raġunijiet prinċipali li qed iħeġġu t-tibdiliet. Billi qed jitbidlu ċ-ċirkostanzi trid tirrispondi għalihom. Waħed minnhom huwa li jiżdied ħafna il-kummerċ fuq l-internet. U allura bil-Fos Street dak li jgħidu e-commerce tkun iktar adattata għalih. Anka pereżempju għall-e-books u affarijiet li huma diġitali. Problema li teżisti sa mill-introduzzjoni tal-VAT hija l-ispiża konsiderevoli li jġorru negozji żgħar biex jikkontribwixxu għal ġbir ta' din it-taxxa indiretta. Ditt iż-żgħar iktar huma żgħar, iktar il-kost ta' biex jamministrawha huma kbar ħafna. Hemm bżonn tkun iktar simplifikata. U tielet nett xi ħaġa li jrid il-Gvern u l-Membri Stati kollha huwa li jkun hemm iktar flessibilità. Li ċertu setturi mhux bil-forsi jieħdu dik ir-rata massima, jista' jkun hemm rati baxxi għax huma iktar prattiċi jgħinu dak is-settur u fl-istess jiddaħħal iktar flus il-Gvern. Il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea tista' sservi tal-lok fejn tinbet id-diskussjoni dwar din ir-riforma tant meħtieġa.